Mela fil-bidu tal-Knisja, fil-bidunet, l-ewwel snin, fil-quddiesa li kienet issir fid-djar fil-familji, ma kienx issir fi knisja kbira bħal din, imma kienet issir fid-djar. Dak li jkun familja kienet tistieden lill-bqija tal-familji l-oħra u kienu jgħidu llum se ssejr għand il-familja X jew għand il-familja Y il-quddiesa u kienu jagħmlu l-quddiesa fil-familja. U x'kienu jagħmlu l-ewwel insara? Kulħadd kien jieħu xi ħaġa żgħira minn tiegħu mid-dar biex imbagħad kienu jaqsmuha mal-foqra, jagħtuha lill-foqra. U fost l-affarijiet li kienu jġorru magħhom l-insara kien ikun hemm ukoll il-ħobs u l-inbejti imbagħad kienu jiservu għall-quddiesa għall-Ewkaristija biex kulħadd ikun jista' jitqarben mill-ħobs u l-inbejt li kienu jġibu n-nies stess. Illum bedna ftit minn dik ir-realtà, imma baqalna xi ħaġa li għadha tfakkarna fiha. Minn hawn ftit ieħor ser nagħmlu dak li jgħidu l-offertorju. U allura normalment ikun hemm xi nies li jtellgħu f'isem kulħadd il-ħobs u l-inbejt, fakkarna f'dak li kien jagħmlu l-ewwel insara, imbagħad is-saċerdott joffri il-ħobs u l-inbejt lill-Alla. Imma dak il-ħobs u l-inbejt li joffri s-saċerdott lill-Alla mhux sempliċement dawk il-ftit ostji u l-ftit inbejt li jservu għall-quddiesa, is-saċerdott fl-antik u anki llum kien joffri lin-nies kollha lill-Alla dak li jġibu n-nies, dak li n-nies joffru biex ikunu jistgħu jgħixu l-foqra, biex tkun tista' ssir l-Ewkaristija l-quddiesa u wkoll biex ikunu jistgħu jinqdew il-bżonnijiet tal-Knisja, il-bżonnijiet tal-komunità sħiħa. Għalfejn qiegħed ngħidu dan? Għax l-ewwel insara kienu jafu li kull ma għandhom u kull ma kellhom kien ġej minn Alla. Kull ma għandna u kull ma aħna huwa ġej minn Alla. Fil-Vanġelu tal-lum smajna lil Ġesu jgħid: in-naċ tiegħi. Min huma n-naċ tiegħu? In-naċ tiegħu huma aħna huwa jien, tien. Ħadd ma għamel lilu nnifsu minnha, laqas ħadd. Ħadd ma ġie waħdu fid-dinja, laqas ħadd. Tgħidu li l-ġenituri ġabuna, imma l-ġenituri ġabuna għaliex għax Alla nqeda bihom biex aħna nkunu nistgħu nitwildu, aħna nkunu nistgħu ngħixu. Alla jinqeda bil-ġenituri tagħna. Alla jinqeda bina. Sempliċiment biex jagħmel rigal lill-bnedmin u jagħti lil kull wieħed u kull waħda minnha. Mela kull wieħed u kull waħda minnha aħna m'għandniex tagħna nfusna, dan jgħidu San Pawl b'mod ċar ħafna. Aħna don rigal ta' Alla. U għalhekk Ġesu fil-Vanġelu jgħid in-naċ tiegħi jisimgħu leħni, in-naċ tiegħi. U hawnhekk nixtieq hekk nieqaf biex nirriflettu ftit naħsbu ftit li aħna m'aħniex mittuqin għal rasna. Kemm minna kultant inħossuna abbandunati. Kemm minna nħossuna weħidna. Kemm minna nħossuna mitlu fejn. Tiġri dejn fl-esperjenza tal-ħajja tal-bniedem. Illum jew għadha tiġri lil kulħadd. Ġesu iqiesna bħala in-naċ tiegħu. Aħna tiegħu. Imma tiegħu mhux bħala proprjetà, tiegħu mhux biex jagħmel bina dak li jrid, tiegħu mhux biex jikkontrollana, le. Tiegħu biex iħobbna u jieħu ħsiebna. Tiegħu biex iħobbna u jieħu ħsiebna. U l-aħna tiegħu jagħtina direzzjoni Ġesu. Jgħidilna x'inhu l-aħjar għalina biex inkunu sew, biex inkunu kuntenti. U għalhekk ikompli l-Vanġelu tal-lum in-naċ tiegħi jisimgħu leħni. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni. Għalfejn aħna msejħin biex nisimgħu leħni, biex inkunu kuntenti, biex inkunu sew. Alla jixtieq li aħna kull wieħed u kull waħda minna ngħixu l-ħajja, mhux il-ħajja ta' dejjem dik li ġejja wara li mmutu dik ukoll. Imma ngħixu l-ħajja dejjem tissa fl-aqwa tagħha, fil-milja tagħha. Kemm xi ħaġa sabiħa. Li jixtieq minna l-mulej. Il-mulej jixtieq li aħna ngħixu il-ħajja tagħna, il-żmien li għandna fuq l-art, ngħixuh fl-aqwa tagħna. Ngħixuh fl-aqwa tiegħu. Kull wieħed u kull waħda minna imsejħin biex mhux sempliċement neżistu, kultant tiltaqa' ma' persuna li tgħidlek kif xbajt, kif iddejjaqt ngħix.
il-ħajja bla sens. Il-ħajja kollha dwejja, kollha nkwiet. Veru, hemm problemi u diffikultajiet fil-ħajja mela le. Però aħna rridu nemmnu u nemmnu. Għax hekk nemmnu tassew li Alla lilna għamilna biex fil-ħajja ingawdu, inkunu kuntenti. Però ngawdu mhux kif jidrilna aħna, ingawdu mhux kif tgħidilna d-dinja, ingawdu meta aħna nisimgħu il-kelma tiegħu, il-kelma ta' dak li lilna jgħidilna intom in-naċ tiegħi. U tant nisimgħuh, ikompli l-Vanġelu tal-lum, in-naċ tiegħi jisimgħu leħni u jiena narafhom. Kemm sabiħa din il-kelma, jiena narafhom. X'jiġifieri jiena narafhom? Jiena narafhom ifisser li Ġesu jidħol f'intimità kbira magħna. Ma nafx jekk tiftakrux imma anke meta naqraw il-ġrajja ta' meta l-anġlu der lil Marija, lil Madonna, lill-anġlu l-Madonna tgħidlu imma kif jista' jkun dan jekk jiena ma narafx raġel. Jiġifieri jekk jiena ma nidħolx f'intimità sesswali ma' raġel, kif jista' jkun dan li jkolli jibem? U nsibuha wkoll fil-ktieb tal-Ġenesi kemm il-darba, fl-Antik Testament kemm il-darba, biex Adam u Eva kellhom lil Kajjin u lil Abel, l-awtur tal-Ġenesi jgħidilna u Adam għaraf lil Eva. Biex Abram u Sara ikollhom lil Iżak, l-awtur tal-Ġenesi jgħidilna u Abram għaraf lil Sara. Kif isser dan? Meta Ġesu jgħidilna u jiena narafhom in-naċ tiegħi, jiġifieri jidħol f'intimità kbira magħna. Jidħol ikun isir qrib tagħna, jsir jafna tassew barra li għandna xi ħaġa sabiħa dwar l-intimità sesswali ta' bejn il-miżżewġejn. Għaliex hi sabiħa? Għax l-intimità sesswali bejn il-bnedmejn, bejn il-miżżewġejn, tmur lilien mill-istint, mhux sempliċement l-istint, sempliċement jinħassejt ġibda, le, imma hemm l-arfien, hemm l-intelligenza, hemm li wieħed ikun kapaċi jaraf l-emozzjonijiet tal-persuna l-oħra, li wieħed ikun kapaċi jaraf il-biżat, ix-xewqat, il-ferħ, l-għena tal-persuna l-oħra. Mhux sempliċement xi ħaġa istintwali bħal bejn l-annimali. L-annimali ma jarfux lil xulxejn. L-annimali jagħmlu intimità sesswali bejniethom, bl-istint, bl-impuls, mhux bħal bnedmin. Aħna nidħlu f'relazzjoni flimkien għax narfu lil xulxejn. U allura meta Ġesu jgħidilna in-naċ tiegħi jisimgħu leħni u jiena narafhom, qed jgħid xi ħaġa profonda. Qed jgħid nidħol f'intimità kbira magħhom. U huma jimxu warajja jkompli Ġesu. Aħna nimxu warajh. Nimxu warajh jekk nisimgħuh u jekk jidħol f'intimità kbira magħna. Issa kun iqaf bija. Aħna għadna kemm smajna l-kelma ta' Ġesu. Meta niġu hawn għall-Qudiesa, l-ewwel biċċa, l-ewwel part tal-Qudiesa hi li nisimgħu lil Ġesu. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni. U jkompli u jiena narafhom. Fejn se jarafna Ġesu? Minn hawn ftit ieħor Ġesu tant se jidħol f'intimità magħna li se jsir ikel, li se jsir ħaġa waħda magħna. Hija verità mena li huwa jarafna. Hija verità li huwa jidħol f'intimità f'relazzjoni intima magħna. Hemmx relazzjoni iktar intima ta' Ġesu magħna tant illi jsir parti minna, parti minn ġisimna. L-ikel aħna nikluh lil Ġesu. Isir ħobs u mbejt ġisem u dem biex aħna nkunu nistgħu nikluh ħalli hu jsir parti minna u aħna nsiru parti minnu. Dan hu l-irwol din il-funzjoni tal-parroċċa. Għalhekk teżisti l-parroċċa biex aħna bħal naċ li huma mmexxija mir-raj, maħbubejn mir-raj, aħna wkoll nagħmlu din l-esperjenza li nsiru nafu lil Ġesu, li Ġesu jsir ħaġa waħda magħna, li nisimgħu il-kelma tiegħu, li nkunu dixxipli tiegħu li nimxu warajh. Kemm hu sabiħ allura li nagħmlu parti minn din il-kongregazzjoni, minn din il-komunità li għandha bħala protettur tagħha lil San Ġusepp,
il-missier putattiv tiegħu. Kemm xi ħaġa sabiħa li aħna nbossuna taħt il-protezzjoni ta' dak li kien jipproteġi lill-istess Ġesu. Aħna l-ġisem mistiku ta' Ġesu illum. Aħna Ġesu illum. U Ġuseppi huwa dak li jieħu ħsiebna illum. Jew nitolbu lil mulej, illum huwa jum l-om. Illum huwa wkoll jum il-vokazzjonijiet. Jew nitolbu lil mulej biex din l-imħabba kbira li għandu Ġesu għalina r-raj tkun imħabba illi tkun fil-qalb ta' kull om u fil-qalb ta' kull missier. Kull imħabba illi l-uliet jistgħu jħossu mingħand il-ġenituri tagħhom. Illum iktar minn qatt qabel għandna bżonn ta' din l-imħabba. Illum iż-żgħar tagħna sfortunatament billi għandhom ħafna x'jaljenawhom, għandhom ħafna x'jeħdilhom il-ħin u aħna l-kbar iktar minnhom impenjati b'elf mod, allura x'inhu jiġri? Din ir-relazzjoni ta' bejn ir-raj u n-naċ kull ma jmur qiegħda tiddajjef. U aktar ma tiddajjef ir-relazzjoni ta' bejn il-ġenituri u l-uliet, aktar jinħolqu problemi. Iktar tikkomplika ruħha s-soċjetà. Jew nitolbu lil mulej l-lum f'jum l-om u f'jum il-vokazzjonijiet biex il-mulej jagħtina ommijiet, missirijiet, jagħtina rajja wkoll saċerdoti reliġjużi li jħobbu tassew, li jkunu tassew mudelli eżempju bħal raj it-tajjeb tagħna.